Diskors arroganti li jagħmel l-arja ma' żgħir gvern illi ma' sħabu jala għajnejh. Hekk indeskritt minn bosta sidien ta' negozji l-aġir u l-kliem tal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana wara aktar minn nofsija diskors fil-Parlament fejn poġġa lil kull membru fil-komunità kummerċjali fl-istess keffa taqs li kieku huma kriminali. L-ex-Chief of Staff ta' Abela li qiegħed fil-Parlament mill-Prim Ministru nnifsu u nata kariga għolja minnu fih deskriva bħala komunisti li s-sidien tan-negozji li tul dawn l-aħħar sentej ħabtu wiċċhom ma' kriżi wara l-oħra kawża tar-realtà tal-pandemija. Irrid ngħid, Sur President, illi meta ġie s-sija u l-waqt, meta ġiet is-sija tal-prova, meta ġiet is-sija tal-bżonn, u l-ewwel kont bħala Chief of Staff tal-Prim Ministru mbagħad bħala Ministru tal-Finanzi, kull min f'dan il-pajjiż sab ruħu arku bteħ ġie jitlob l-għajnuna. Ma jistax fi żmien il-bżonn inkunu kollha komunisti u mbagħad fi żmien meta l-bejgħa tkun sejra tajba kulħadd kapitalist. Fil-ġimgħat li għaddew il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni fil-Parlament issa biex jitħassar avviż legali kontroversjali illi pratikament jeżenta taxxa fuq trasferiment ta' proprjetà fil-konfront ta' arretrati ta' taxxa dovuta. Kemm il-Kamra tal-Kummerċ kif ukoll l-Istitut tal-Accountants kienu saħqu li din hija daqqa ta' ħarta kbira għal min ġenwinament jimxi mal-liġi. Madankollu l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista ġiet rifjutata minkejja li fi kliem il-Ministru Caruana stess ammetta li hija skema li fallit qabel ma bdiet għalkemm ma offra ebda soluzzjoni konkreta kif se jkun qed jiġbor it-taxxa dovuta. Wara kemm inna ngħidu u għati li tjenat ma ġie ħadd s'issa u probabbli ma jiġi ħadd biex jibih il-proprjetà tiegħu. Ma ġara xejn. Xorta il-flus b'xi mod niġbruhom. Minflok offra soluzzjonijiet meħtieġa Clyde Caruana nfex fattak wara liħor fuq il-komunità kummerċjali fejn stqarr li żaq u ħobża tesaħħa ma kelma le. Wasansitra attakka lil media indipendenti fil-waqt li ddeskriva lil persuni li ma jaqblux miegħu bħala Farizej. Kultant li ngħid bejni u bejn ruħi naħseb li fi żmien Kristu kien hemm il-Fariżej ikunu huma l-aktar illi jgħidu, però kieku kellu jerġa' jiġilhom kien jibqa' mistaġeb ta' kemm isib iktar minn dakinhar. Caruana għażel ukoll li jisbilanċja ruħu jisħaq illi mhux jemmen in-numri li jippreżentaw ċertu negozji kif insista li ma jistax jifhem kif il-Labor jgħid li l-ekonomija sejra tajba u huma bilkemm jagħmlu profitt. Ikollok sitwazzjoni fejn f'sena partikolari fejn l-aktar business kien sejjer tajjeb, il-maġġoranza jiddikjaraw li jew għamlu telf jew għamlu break even. U ejja. Diversi kienu dawk li saħqu li fil-waqt li qablu f'ħafna punti li jagħmel Clyde Caruana, diskorsu kien pjuttost surreali meta l-Gvern tal-Labor dejjem għażel li jiddefendi l-iskandli wieħed wara l-ieħor tal-aħħar 8 snin. Ex-ministri laburisti li skoprew li kellhom il-cash id-dar u politiċi li fetħu kumpaniji sigreti barra l-pajjiż. Bin-nies tal-ħwienet jgħidu li ma sħabhom jalqu għajnejhom iżda ma żgħir juru snierhom. U dik l-attitudni tittieqaf. Trid tieqaf. Ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk f'dan il-pajjiż. Gvern ġdid nazzjonalista kommess li taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech jestendi l-bracket ta' min jiġbor it-taxxa tal-VAT minn 30,000 euro għal 60,000 euro bil-għan illi verament ikun indirizzat l-għoli tal-ħajja f'dan il-pajjiż.